Informazzjoni minn Turstat u l-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika turi li n-numru ta' turisti li żaru pajjiżna f'Novembru li għadda laħaq il-100,365 persuna. Dan ifisser żieda ta' 14.5% meta mqabbel mal-istess xahar tas-sena li għaddiet. Fl-istess waqt, in-numru tal-jiem li żdiedu b'14.7%. 66% ta' dawk li ġew Malta żaru lil pajjiżna l-ewwel darba, filwaqt li ġiet reġistrata żieda wkoll f'dawk li reġgħu żaru pajjiżna. It-turiżmu mill-Unjoni Ewropea żdied b'12% filwaqt li dak ta' turisti li ġew barra mill-Unjoni Ewropea żdied b'44% għal 18,405 persuni. Il-medja tal-jiem li laqgħu f'pajjiżna kienet ta' 7.5 tiljiem u n-nefqa totali telet bi 11% għal 77 miljun euro. B'hekk fl-ewwel 11-il xahar ta' din is-sena in-numru ta' turisti li ġew Malta qabeż 1.5 miljun, rekord li jaqbeż b'10% n-numru ta' turisti li ġew Malta is-sena ta' qabel. L-ikbar suq għal Malta kien dak Ingliż u ġiet innutata żieda fis-suq Libjan, Awstrijak, Russu, Taljan u Svizzeru.